Verdara Sculpture Garden. Esperienza artistica, educativa u ekoloġika. Esibizzjoni ta' skultura u kreazzjonijiet minn artisti stabiliti u studenti tal-MCAST. Ejja żur dan il-proġett li ġie inawgurat din il-ġimgħa waqt Open Day li ser issir nhar il-Ħadd 9 ta' Marzu mill-10 ta' filgħodu l-qudiem. F'dan il-ġnien insibu wkoll żona ta' ispirazzjoni għat-tfal li fiha jistgħu jesprimu t-talenti tagħhom. F'din il-ġurnata se jkollok ukoll opportunità li żżur il-Kastell Verdara u swali majestużi tiegħu. Verdara Sculpture Garden, nhar il-Ħadd mill-10 ta' filgħodu l-qudiem.